Illejla se jkollna opportunità li fil-laqgħa li ġejna mistednin għaliha flimkien ma' sħabna pajjiżi Ewropej, flimkien ukoll ma' pajjiżi oħra min-naħa l-oħra tal-Atlantiku niddiskutu l-isfidi u kolli ngħid sfidi mhux żgħar li bħalissa qegħdin jolqtu lid-dinja. Sfida primarja tibqa' dik tal-inflazzjoni f'dan il-mument. Dik kaġunata b'żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija, żidiet fil-prezzijiet tal-ikel, il-kwistjoni tal-sigurtà tal-provvista tal-ikel mhux biss ġewwa l-Ewropa imma wkoll f'naħat bħall-kontinent Afrikan. Hija laqgħa li nixtieq nenfasizza se ssir f'rispett sħiħ lejn il-prinċipji ewlenin tal-Kostituzzjoni tagħna u allura in-non allineament u n-newtralità. U fih dan u fil-kuntest ta' dak iż-żewġ prinċipji, illejla se nkun qed inwassal tliet temi ewlenin. L-importanza tal-paċi u dak huwa prinċipju li nemmnu fih bis-saħħa għar-riżoluzzjoni tal-konflitti, l-importanza tad-diplomazija sabiex inkunu nistgħu nagħtu soluzzjoni għal konflitti mhux żgħar illi għaddejjin bħalissa u l-importanza li npoġġu madwar mejda flimkien biex b'mod attiv infittxu il-paċi. U nixtieq illi nenfasizza wkoll illejla se nkun qed nenfasizza l-importanza li nfittxu l-paċi b'mod attiv. U il-vantaġġ li għandna aħna bħala pajjiż minkejja il-limitazzjoni ta' ċokon tad-daqs tagħna li żar stat membru fl-Unjoni Ewropea, imma l-fatt li aħna pajjiż illi marbut bin-newtralità fil-Kostituzzjoni tiegħu jagħtina nemmen leġittimità ikbar li waslu dan il-messaġġ tal-importanza tal-paċi.